Il-ftehim ġie firmat it-tlieta filgħodu fil-preżenza tal-Ministru għal Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon li qal li din l-inizjattiva turi l-impenn tal-Gvern biex issaħħaħ il-koordinazzjoni mas-soċjetà ċivili u jtejjeb is-servizzi offruti lil persuni vulnerabbli. Spjega li b'dan il-ftehim is-servizz jibda jingħata mill-Faċilità Korrettiva ta' Kordin u jitkompla wara li l-individwu jiskont tas-sentenza. Dan bilan li l-individwu jimbena mill-ġdid qabel jerġa' lura fis-soċjetà. Il-proġett li jġib l-isem ORS ser kopri l-preparamenti meħtieġa marbuta mar riżorsi umani, taħriġ u ħaddiema biħsieb li la darba tkun stabilita l-istruttura neċessarja jsir servizz permanenti. Il-kap tal-finanzjament u l-finanzi ta' SOS Malta, Graziella Schiavone, flimkien mad-direttur tal-Fondazzjoni Midlama Dawl Xorlin Kallija, jiddeskrivew dan il-proġett bħala pass importanti lejn integrazzjoni soċjali psikoloġika sħiħa tal-persuni li jkunu waslu fit-tmiem tal-pena tagħhom. Spjegaw li l-ORS se jipprovdi appoġġ psikosoċjali u terapiji individwali u familjari bilan li jsaħħaħ ir-relazzjonijiet u jħejji lill-individwi għar-ritorn fid-dinja tax-xogħol. Il-proġett se jgħin ukoll fl-ippjanar ta' residenza permanenti għal dawk li jkunu f'riskju ta' emarġinazzjoni jew iżolament soċjali. Skont iż-żewġ għaqdiet dan il-proġett se jservi ta' modell innovattiv ta' kif is-soċjetà tista' tħares lejn il-vulnerabilità mhux bħala piż iżda bħala opportunità ta' bidla u integrazzjoni pożittiva.